Is-survey reali beda s-sibt li għadda u se jkompli is-sibt li ġej. Dan kien kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'intervista waqt attività politika fix-xara fejn f'messaġġ ċar huwa qal li l-Gżira ta' Tliet Għoljiet se tibqa' ta' prijorità fil-ħidma ta' Gvern Laburista. Dr. Robert Abela semma kif Gvern Laburista ġdid jekk jingħata il-fiduċja se jinvesti bil-qawwi fil-qasam ambjentali ta' pajjiżna u dan jixdu l-investiment propost ta' 700 miljun euro li se jara żieda ta' aktar spazji ħodor u miftuħa. Dwar dan is-suġġett il-Prim Ministru semma l-proposta li żona fir-Rabat Għawdex tkun waħda miftuħa u ħadra u anki għal fatt li jrid li Għawdex tkun climate neutral qabel Malta. Sfida oħra kbira li għandna qudiemna u li se naslu għaliha u għandna l-kredibilità li naslu għaliha hija li naslu għal climate neutrality f'Malta u f'Għawdex, imma f'Għawdex iridu naslu qabel Malta. Diġà appoġġejna dak it-target ambizzjuż li Għawdex jiġi climate neutral qabel tiġi Malta u tgħidlek kif se nkunu qegħdin nagħmluh billi l-enerġija li tiġi ġenerata għal bżonnijiet ta' Għawdex tiġi kollha minn sorsi li huma rinnovabbli. Target ambizzjuż se naslu għalih imma u mbagħad kollox jaqgħad mal-kredibilità. U bl-istess mod li għamilna l-investimenti infrastrutturali, bl-istess mod li saħħaħna l-ekonomija u bl-istess mod li saħħaħna is-suq tax-xogħol, issa l-fokus tagħna se jkun ħafna fuq dil-prijorità ġdida li għandu l-pajjiż. Il-Prim Ministru qal kif l-għażla hija fidejn in-nies jekk iridux imorru lejn il-passat u jekk iridux ikomplu mexxin il-quddiem għal futur sabiħ. F'Għawdex huwa nnota differenza ċara li hemm bejn iż-żewġ partiti ewlenin f'pajjiżna u hawnhekk qal li huwa l-Partit Laburista li għandu pjan ċar għal kull qasam u għal poplu Malti u Għawdxi kollu. Ftit jiem il-bogħod mill-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu, il-Prim Ministru wassal ukoll l-appell sabiex kulħadd jiġbor il-vot u joħroġ jivvota. Nifhem li jista' jkun qed hemm weġġat li qed iridu jiġu indirizzati, dak nistgħu nsolvuhom. Nisimgħu qed niltaqgħu ma' kulħadd, qed nilqgħu lil kulħadd u fejn hemm realtajiet li forsi ma kenniex żmien biżżejjed biex nisimgħuhom, qegħdin nisimgħuhom. Kellna pandemija li żammitna okkupati ta' kull ħin u jista' jkun iva li ma smajniex biżżejjed, hemm realtajiet qed rridu nindirizzawhom jew forsi realtajiet relatati mal-lokalità li fiha wieħed jgħix. Qegħdin hemmhekk biex nisimgħu. Is-soluzzjoni li tibqa' d-dar mi soluzzjoni xejn. Ejja ħalli flimkien niddeterminaw il-futur tat-tfal tagħna, taż-żgħażagħ tagħna, tal-pensjonanti, tal-ħaddiema, tas-self-employed, tan-negozji, tal-futur ta' pajjiż mod ġenerali ngħid jiena. Quddiem folla sabiħa ta' nies Robert Abela tenna kif vot lil Partit Laburista ifisser li wieħed se jiddetermina l-futur taż-żgħażagħ, l-anzjani, il-ħaddiema, il-familji u anki n-negozji. F'messaġġ ċar il-Prim Ministru qal li l-aqwa investiment huwa fin-nies u għalhekk Gvern Laburista fix-xhur li għaddew baqa' man-nies u baqa' jkun ta' sostenn għalihom.